insane. Ftit minilu jien kont naħseb li ħatħlifi f'qalbek m'hemmx trid li f'daqqa il-ħolm tagħna marriħ jitlaq u jintemm kif qatt nista' ninsa kollox meta lilek jien tant ħabbejt wiċċek dejjem quddiem għajnejja kull ħaġa oħra li inti m'intix jiena insejt. Kif qatt nista' ninsa kollox meta lilek jien tant ħabbejt wiċċek dejjem quddiem għajnejja kull ħaġa oħra li inti m'intix jiena insejt. Jiena insejt. Jiena insejt.